Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar id-Direct Order ta' San Vincenz kixef il-bżonn kritiku li jkun hemm riforma mill-qiegħ tas-sistema tal-kuntratti pubbliċi tal-Gvern. Sostniet dan fi sqarrija l-Kamra tal-Kummerċ fejn saħqet li għandu jkun hemm level playing field għan-negozji kollha f'kull ħin. Il-Kamra tal-Kummerċ tinsisti li jkun hemm trasparenza sħiħa fejn jidħol il-public procurement tal-Gvern u tkun osservata il-governanza tajba. Ir-rapport tal-NAO ikkonkluda l-loti ta' 274 miljun euro f'Direct Order fuq il-proġett ta' San Vincenz kien wieħed illegali. Iżda kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-Ministru responsabbli mill-anzjani qed jibqgħu jiddefendu dan il-kuntratt skandalus. Dan fil-waqt li l-Pulizija ma skattat ebda investigazzjoni. Il-Kamra tal-Kummerċ fakret li aktar kmieni din is-sena ippubblikat rapport li jitratta riforma dwar kif il-Gvern u entitajiet pubbliċi jidħlu f'kuntratti għal prodotti u servizzi, dokument li kien jinkludi 35 rakkomandazzjoni. L-istqarrija temm li l-public procurement jirrappreżenta parti importanti tan-nefqa tal-Gvern u parti sostanzjali ta' opportunitajiet ta' kummerċ għall-intrapriżi lokali. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li se tkompli tisħaq dwar l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet fir-rapport tagħha sabiex in-nefqa pubblika tal-Gvern ikollha sisin sodi fejn tidħol l-etika u l-kompetizzjoni ġusta. Apparti li skont l-Awditur Ġenerali l-kuntratt ta' San Vincenz de Paul imur kontra l-liġi, l-istess kuntratt jorbot lill-Gvern biex ta' kull sodda iħallas brata ta' 118 euro li hija id-doppju ta' kemm iħallas fil-homes privati. Dan il-kuntratt lanqas biss tela quddiem il-Kabinett.